Ħwejjeġ strambi, dokumenti li sparixxew li ma kellhom qatt josfru kif ukoll investigazzjoni li ma tħallitx tissokta. Dawn il-kol konklużjoni b'saħħithom tar-rapport tal-Bord ta' Inkjesta dwar il-każ Capital One u Baltimore Fiduciary li fiha jissemma l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami. L-awtoritajiet Olandiżi Capital One kienu jinvestigaw b'rabta mal-legat operazzjoni ta' ħasil ta' flus li ġejjin mit-traffikar ta' droga u f'Malta l-investigazzjoni twaqfet meta tfaċċa isem Beppe Fenekadami. Huma diversi l-partijiet fejn il-bord jinnota kif dokumenti uffiċjali naqsu. Fost oħrajn bħala parti mill-investigazzjoni kienu nġabru dokumenti mill-MFSA u l-għada li kienet esegwita ordni ta' friżar fuq il-Bank of Valletta inkitbu itri lil ċertu John Scicluna, Money Laundering Officer tal-Bank of Valletta. Dan biex jipprovdi tarif dwar tranzizzjonijiet tal-kumpanija Capital One. Scicluna bat 5 itri l-Kummissarju tal-Pulizija u minnhom 2 biss baqgħu fil-fajl. Dwar dan ir-rapport jgħid hekk: hija ħaġa stramba li kopja tal-ittra fuq imsemmija ta' 28 ta' Diċembru 2012 li l-Ispettur Akulina bat lil John Akulina la tinstab fil-fajl tal-Pulizija u lanqas f'xi fajl ieħor tal-Pulizija. Dan il-bord akkwista kopja tagħha waqt li kien qiegħed jieħu x-xhieda ta' John Scicluna. Hija daqstant ieħor ħaġa stramba li la fil-fajl u lanqas f'ebda fajl ieħor tal-Pulizija ma hemm żewġ itri l John Scicluna bat lill-Pulizija rispettivament fil-31 ta' Diċembru 2012 u fis-17 ta' April 2013. Wis anqas hemm iż-żewġ bundles ta' dokumenti bankarji li Scicluna bat separatament fl-aħħar imsemmija dati għall-intenzjoni tal-Ispettur Akulina b'risposta għall-imsemmija ittra ta' 28 ta' Diċembru 2012. Kien hemm dokumenti oħra li sparixxew u r-raġuni li ngħata għal dan ma tantx niżlet tajjeb mal-bord ta' inkjesta. Ir-riżulta għalhekk li dawn id-dokumenti kollha li għadhom kif issemmew sparixxew mill-pussess tal-Pulizija. Ir-raġuni li ngħatata t-telfien ta' dawn id-dokumenti kienet li dawn ingħataw lill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali biex minn hemm jintbagħtu għand l-awtoritajiet Olandiżi. Kien hemm ċaħda kategorika da parti tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali li dawn id-dokumenti qatt għaddew għandu verżjoni li tidher aktar attentibbli minn tal-ewwel. Komplit tajt l-inkjesta fuq numru ta' dokumenti oħra mitlufa fosthom żewġ bundles ta' dokumenti bankari. Fil-fatt jgħid il-bord ta' inkjesta, id-dokumenti ma kellhom qatt josfru iżda kellhom imorru għand is-sezzjoni speċjalizzata kontra l-ħasil ta' flus. Ir-riżulta li din l-investigazzjoni hekk informalment mibdija waqfet ħessren ftit wara l-imdiet jintqal f'parti oħra tar-rapport. Ir-rapport stabilixxa b'ċertezza li kien wara li tfaċċa isem Beppe Fenekadami li l-investigazzjoni tal-Pulizija twaqfet u meta analizza jekk dan hux proprju x'tfaċċa isem l-istess Fenekadami, il-bord qal li ma jistax jeskludi li dak kien li effettivament ġara.